Eżis-semija ta' Radio Malta, jien Meri Gawċi natikom merba għal-programm Fil-ħemda tal-lejl. Programm ta' sija fejn nitkellmu dwar diversi temi edukattivi u soċjali. U propju peress li dal-programm ta' tard fil-għaxija tajjeb li nitkellmu bil-mod u anka mod rilassanti. Nittamal kulħadd jinsab tajjeb u qegħdin tieħdu gost bil-kumpanija tagħna u dawk li forsi kellhom xi diffikultajiet nittama li għada jisbaħ jum aħjar għal-jom u għal kulħadd. Il-mistieden tal-lum Iman Laqit Ahmed Atif, jien insejħlu Atif fil-qosor, huwa President tal-Komunità Aħmedija Musulmana f'Malta. Jitkellem Malti tajjeb u jiena kont iltqajt miegħu waqt konferenza li organizzaw huma u tgħid kemm ħadd pjaċir nisimgħu jitkellem għax għandu mħabba kbira għal kulħadd mhux biss għall-komunità Musulmana imma jilqgħu fih danhom il-kulħadd mingħajr riserva ta' xejn. U Ahmed diġà Atif diġà kien magħna fil-programm ieħor u kellimna dwar kif jinsab Malta u kemm ilu imma fil-qosor issa riżume Atif għal min ma semax il-programm tal-ġimgħa l-oħra u s-suġġett tal-lum se jkun it-trobbija xierqa ta' tfal, it-trobbija tajba ta' tfal. Nsellimlek Atif. Insellimlek u nirringrazzjak mill-ġdid għall-istedina tiegħek għal dan il-programm u jien irid biex insellem lil-semija tagħna wkoll. Mela, is-suġġett li jażilna huwa it-trobbija xierqa ta' tfal. Għaliex għandek dik l-imħabba kbira għat-tfal intom bħala komunità Aħmedija fil-qosor ftit il-background tagħkom. Il-komunità Aħmedija Musulmana hija fera fil-Iżlam għax il-Hadis Profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li fl-aħħar żminijiet se jiġi il-Messija imwieħed li se jkun ir-reformatur li se jirriforma it-tagħlim Iżlamiku u jingħaqad id-dinja fuq il-valuri umani sabiex id-dinja issir paċifika u il-gwerer f'dak il-ħin fuq il-bażi ta' reliġjoni se jispiċċaw għal dejjem għax il-Messija se jxandar il-messaġġ bil-imħabba u bil-armonija. Atif, ħafna mis-semmija tagħna huma Kattoliċi. Intom taħdmu mill-qrib ma' diversi reliġjonijiet u xekk, ġifieri mhux għax Musulmani tinaqdu weħidkom u tagħkom biss tajjeb u taħat ieħor mhuwiex bil-kontra. Iskom you reach out, tersqu l-barra u tistiednu l-kulħadd teħdankom. Iva għax dan huwa t-tagħlim Iżlamiku li inxardu u nipromovu l-armonija bejn in-nies ta' twemmini differenti, bejn in-nies minn pajjiżi differenti, minn nazzjoni differenti, anke bi-kuluri differenti. U l-komunità tagħna, il-mexxej tal-komunità tagħna u spjega it-tagħlim Iżlamiku mill-ġdid skont ir-rida ta' Alla sabiex aħna insiru Musulmani b'valuri mhux bil-kelma biss imma insiru Musulmani prattiċi għax kif ngħidu bil-Ingliż actions speak louder than words għax aħna mhuwiex Musulmani bil-kelma imma bil-fatti wkoll huwa importanti. Mela imma dal-programm mhux se jkun fuq reliġjon jkun purament fuq it-trobbija xierqa ta' tfal u forsi nibdew xi tfisser għalik it-trobbija Atif. Għalija it-trobbija xierqa u sivja ta' tfal huwa importanti ħafna u dan is-suġġett huwa dejjem importanti. It-tfal huma il-ġejjin ta' nazzjon. U jien ngħid li huma il-mexxejja ta' għada. It-tfal tal-lum huma il-mexxejja ta' għada. Aħna qed namlu il-ġirja u għandna xi ħaġa fi idejna li jridu biex nagħtu lill-ġenerazzjoni ta' warajna. Jekk il-ġenerazzjoni il-futura hija soda, hija importanti, għandhom valuri tajbin, għandhom saħħa fizika, għandhom edukazzjoni mill-aqwa, għandhom maniri mill-isba, allura nistgħu ngħidu li l-futur ta' nazzjon, il-futur tal-pajjiż, il-mexxejja ta' tagħna huma verament importanti. Aħna għandna futur tajjeb ħafna. Imma jekk it-tfal il-ġejjini tagħna huma mhuwiex m'għandhomx il-valuri
daqsek tajbin, m'għandhomx edukazzjoni mill-aqwa, mhuwiex fiżikament b'saħħthom, allura il-futur tal-pajjiż għandna biex nifukaw iktar. Għalhekk huwa vera importanti li natu u ħafna attenzjoni fuq dan is-suġġett. L-Iżlam bħala reliġjon ukoll jagħti importanza kbira lit-trobbija tat-tfal. Għal ġenerazzjoni futura il-Quran imqaddes jgħallem lis-soċjetà b'mod uniku. Huwa jgħallem li biex tinkiseb l-aqwa relazzjoni bejnek u bejn ulidek huwa importanti li relazzjoni tar-raġel u mara għandhom mill-aqwa. Jekk ir-relazzjoni tar-raġel u mara huma tajbin, huma sodi, allura dan jaffettwa ħafna fuq ir-relazzjoni tal-ġenituri ma' ulidhom. Jekk ir-relazzjoni tal-koppja mhijiex daqshekk tajba, allura dan jaffettwa negativament fuq it-tfal. Jiena nara ħafna hemm tfal li meta il-ġenituri għandhom xi problemi bejnietom, dan jaffettwa ħafna fuq it-tfal fiżikament u mentalment u anke dan jaffettwa fuq l-edukazzjoni tagħhom. Ħafna nafu li hija realtà imma li jsib koppji li forsi ma jaqblux fuq affarijiet żgħar, fil-bidu forsi kienu tajbin, l-aħjar mara u l-aħjar raġel f'tad-dinja għal xulxin, imbagħad jibdew jitlu forsi xi diffikultajiet u forsi ma jarfux jissuperawhom. X'parir tagħti lill-koppja li bejniethom timbed din l-imħabba u l-armonija? Jien ngħid li meta jinqala xi ħaġa, il-koppja għandhom ikunu reasonable. M'għandhomx jiddeċidu affarijiet tagħhom emotionally, m'għandhomx jkunu emozjonali, imma reasonable. Jiġifieri għandhom jużaw moħħhom u mhux emozzjoni li jispikka xi ħaġa u l-bniedem jirrabja u jiddeċidu affarijiet li possibbli u wara human utility. Kultant veru, kultant tittieħed deċiżjoni f'mhux moment tajjeb, f'mument ta' rabja, jew f'mument diffiċli tieħu deċiżjonijiet qal ma jagħmilx tajjeb u x'hekk. Għalhekk l-Iżlam jgħid li meta jingħala xi ħaġa bejn il-koppja, level net għandhom biex ikunu reġonovoli. It-tieni net għandhom biex jibdew id-dialogu ta' reconciliation bejnietom mill-level. It-tielet il-qaraba u l-ġenituri għandhom biex jgħinuhom fi dan il-proċess, mhux biex jitfaw iż-żejt fuq nar. Ta' fativ ġili jkun hemm jinnaf il-kunjata, n-nanna, l-aħwa, ġifiri li miflok forsi jgħinu iktar jagħtu n-nar, ġifiri rridu nqogħdu attenti għax huma affarijiet delikati, kultant anke mod indirett li inti sek m'intix tafferma il-naħa l-oħra, ġifiri rridu nkunu iktar niżraw l-imħabba u naraw jekk hemm bżonn fejqan forsi rridu nofru it-terapija jekk hemm bżonn mhux hekk. Ġifieri huwa l-familja hija nukliju sabiħ immens, rridu nibżgħu għaliha u kultant l-affarijiet imorru ħażin u jibdew minn affarijiet żgħar, irridu kull ġurnata rridu nagħmluha fresh line xi ħaġa ġdida u ma nieħdu l-ħadd for granted. Ġifieri kemm anke ma' tfal li rridu naffermaw it-tfal, naffermaw il-xulxin. U ovvjament kulħadd ikollu diffikultajiet kultant u xekk, allura rridu nifhmu lil xulxin u nisru. Il-kelma tiser ġifieri toqgħod attent biex il-familja tiegħek tibqa' tajba, maħniex aħjar me ħadd ieħor, ġifieri rridu nassu biex il-familja tagħna tibqa' b'saħħitha. Mela le, għalhekk dialogu huwa importanti li ħafna affarijiet jibdew mill-affarijiet żgħar. Għalhekk mill-level għandhom jekk jingħala xi ħaġa, jekk jafu li hemm xi ħaġa żgħira mill-level jiddiskutu bejnietom u jagħmlu impatt fejnietom bil-imħabba u l-armonija. U meta għand ikollhom it-tfal, ir-responsabilità hija tiżdied. Għalhekk m'għandhomx biex jiddeċidu għalihom biss ukoll, imma għandhom ukoll biex jaraw it-tfal. Għax ħafna drabi il-familja taħseb li l-affett tal-affarijiet bejnietom huwa tinħass bejnietom biss.
imma jgħid le. L-affetti bejn il-familji tinħass fil-soċjetà, fil-komunità u fil-pajjiż. Għax huma jgħidu li il-soċjetà jew il-pajjiż huwa prodott tal-ambjent tad-dar. Jekk l-ambjent fid-dar huwa paċifiku, jekk hemm valuri, jekk hemm l-imħabba u l-lozza bejn fid-djar, allura joħroġ dan paċi u l-imħabba fis-soċjetà. Għalhekk il-pajjiż huwa prodott tal-familji tagħna. Għalhekk huwa ħafna importanti li jekk aħna nridu biex il-pajjiż għandu jimxi l-qudiem ikun l-aqwa fid-dinja kif dejjem insewħu li Malta l-aqwa fid-dinja, dan għandna biex namlu bil-eżempji tagħna, b'eżempji tajbin sabiex il-pajjiż issir l-aqwa fid-dinja. Għalhekk huwa għall-familji għall-kopji għandhom biex jifukaw fit-tajjeb u mhuwiex għax kull bidem għandu xi nuqqasijiet tiegħu. Għalhekk fil-Qur'an imqaddes Alla jgħid li jekk hemm taraw u taħsbu li hemm nuqqasijiet fil-partner ieħor, ma tagħtux każ imma tiffukaw fuq il-affarijiet tajbin għax ma jistax ikun il-bniedem huwa kompletament għandu kollox ħażin m'hemmx tajjeb. Jiena naħseb tantaw affarijiet li tista' tagħmel aljenazzjoni jekk ma tagħtix priorità x'inhu l-iktar importanti u ma tqassamx. Ma trid tgħid il-ġurnata fiha 24 siegħa li tqassam għax ħafna problemi qed ikun hemm għaliex l-individwu fil-familja mhux ilaħħaq mal-affarijiet tiegħu. Jaħseb wara kemm se jlaħħaq imbagħad biex jagħti sehmu fil-familja. Kollox huwa importanti, jekk ma tisarx, jekk tibda l-ġurnata, laqas għandek programm se tagħmel, x'inhu l-prijoritajiet, imbagħad insejt tagħmel hekk, insejt tagħmel hekk, u tispiċċa f'ċiklu qisu negattiv. Kemm importanti wieħed jippjana. Issa qegħdin nitkellmu llum fuq it-trobbija xierqa ta' tfal. It-tfal jieħdulek ħafna mill-ħin ukoll. Mela, ejja mmorru daqsxejn bil-mod, il-proċess ta' trobbija. Kif inhu dan il-proċess? Meta tibda l-proċess ta' trobbija? Il-proċess ta' trobbija hija tibda qabel it-twelid ta' tarbija. Alla jgħid li meta il-mara isir tqila għandha biex tibda titlob, għandha biex tagħmel affarijiet tajbin, għandha biex dak li taqra, dak li tikol, dak li taħseb, dak li tagħmel, dak l-affarijiet kollha jaffettwaw it-tarbija. Level kalif tal-komunità Ahmadija Musulmana kien jgħid li jien tallimt il-Quran mill-ġuf ta' ommi. Jiġifieri ommu kienet mara twajba li kienet taqra il-Quran ħafna, kienet taqra kotba tajba ħafna, kienet mara twajba u ġusta. U għalli dik l-imħabba li għandi għal-kotba u għal-Quran imqaddes dan ħadd mill-ġuf ta' ommi. Jiena niftakar xi ħadd jgħidli meta kont ilha bit-tfal. Whatever you enjoy, the baby will enjoy. U bqajt niftakara, ġifieri dik xi ħaġa li inti meta tkun tqila trid tiżomm ruħek kemm jista' jkun f'saħħtek u tajjeb u ferħana wkoll għax importanti. Iva, għalhekk anke ħafna tobba jgħidu lin-nisa li biex il-dieta tagħhom għandu jkun healthy diet. Għax dan kollox jaffettwa fuq it-tfal, fuq it-tarbija. Għalhekk l-Iżlam jgħid li dan it-trobija tibda ħafna qabel it-twelid tat-tfal. Istess nistgħu nsemmu għatif. Issib minn waqt it-tqala forsi jkun qed jirrikorrilna f'qala alkohol għal tipip li jagħmlu ħsara kbira dawn l-affarijiet. Iva ħafna għalhekk tobba jgħidu li n-nisa li huma tqala m'għandhomx biex jipejpu, m'għandhomx biex jixxorbu għax dan huwa jaffettwa ħafna fit-tfal. Imma imbagħad meta it-tarbija titwiled, imbagħad il-rivol ta' ġenituri fil-imkien huwa jaffettwa lit-tarbija. Jekk hemm armonija bejnietom jaffettwa lit-tfal. Jekk għandhom affarijiet ħażina bejnietom jiġġieldu, jirrabbjaw, jużaw klim mhux xirqa lejn xulxin. Tfal ikunu qed jieħdu kollox, qed issir ħsara kbira, jitkissru ġo fihom infushom, toqoshom is-self-esteem, ħafna beżat fit-tfal. Ġifieri
Irridu noqogħdu ħafna attenti għaliex anka meta nitkellmu biss tiskanta kemm ikun qegħdin josservaw u jisimgħu. Anka l-body language ikunu qed josservaw it-tfal. Mela għalhekk il-ħadis profeta Muhammad paċi tkun miegħu kien jgħid li kull tifel u tifla jitwildu bin-natura tagħhom safja. Huma il-ġenituri li jagħmluhom lud jew l-insara jew atej jew l-Musulmani skont it-talim speċifiku li jaddulhom u billi jipprovdu mudell partikolari bis-saħħa tal-imġiba tagħhom stess. Għalhekk jekk aħna jridu biex it-tfal tagħna ikunu asset prodott mill-aħjar għal pajjiż biex igawdu il-ħajja tagħhom meta jikbru bl-aħjar mod possibbli, allura għandna responsabilità biex nimxu u nagħtuhom eżempi tajbin li mġiba xirqa nurhom sabiex t-tfal huma jikkopjaw kollox. Dak li jaraw u l-level l-għalima tagħhom u l-ġenituri, l-om u l-missier. Huma jarawhom biss. U għalhekk ħafna drabi aħna ukoll ninnutaw li jekk il-ġenituri huma tobba, it-tfal mill-bidu huma jaħsbu li se jisiru tobba. Jekk huma avukati huma mill-level jaħsbu li se jisiru avukati. Anke dawk l-affarijiet, il-karriera jaffettwa ħafna għax jien nista' nsemmi ħafna eżempji li huma ta' nies li kienu tobba, it-tfal tagħhom saru tobba wkoll, kienu avukati, it-tfal tagħhom saru avukati. Għax l-ambjent tad-dar kienu jħossu id-diskussjoni li kienu jismaw fid-djarhom dan ta' ħalla impatt ħafna fuq il-memori tagħhom. Għalhekk l-Iżlam jgħid li jekk tridu tfal li igawdu ħajjithom li jkunu prodott asset tal-pajjiż, allura għandkom dejjem imexxu bi eżempji mill-isba. Għatif, jina għat nirrifletti bħalissa darba kien li tifel ħdejja ta' xi 7 snin u dan qed jistenna xi ħaġa u tajtu żewġ karti A4 plain u bajru biex penġi xi ħaġa biex jgħaddi l-ħin u lestihom daw iż-żewġ karti u għetlu daw xi dixini din. Għalli dik il-mamma qiegħda tajjat, għetlu u dixini għalli l-papa rrabjat. Allura isek bla ma trid tgħid imma dak biss ġef f'moħħu li jpenġi minn daqshekk affarijiet ara kemm jaffettwa il-familja u ġveru. Mela le. Għalhekk huwa importanti li jekk jien u ħafna drabi ngħid lil-kopi li jekk jien għala xi ħaġa bejnietu m'għandhomx biex juru dawk l-affarijiet li t-tfal tagħhom. Jekk għandhom biex jiddiskutu kwistjoni bejnietom, għandhom jagħmlu fi meta it-tfal mhuwiex magħhom jew l-iskola. Għax jekk natu it-trobbija ħażina lit-tfal skont il-talim tagħna huwa bħala qtil tat-tfal, għal qtil ma jfisirx li toqtol il-tifel, imma jekk toqtol jew ikkisser it-tifel fiżikament irreparabbli, ġifieri. Mentalment, moralment u anke taffettwa negativament l-edukazzjoni, jiġifieri dan ukoll ikkisser il-tarbija. Dan ukoll metaforikament u qatil tal-tarbija, għalhekk illum il-ġurnata hemm diskussjoni ħafna fuq l-abort. Imma l-abort huwa suġġett differenti. Imma jien ngħid li meta it-tfal jitwildu u ma nagħtuhomx it-trobija tajba dan ukoll metaforikament l-abort juqtil qed inkissru il-persuna minnaħa l-oħra, għalhekk għall-ġenituri għandhom biex ikun responsabbli għal kull kelma li jgħidu u għal kull emil li jagħmlu. Kultant koppja ġili jasal żmien li minkejja kollox jasal żmien li dawn ma jaqblux bejniethom u ma jibqax sens li jibqgħu flimkien. Imma huma tnejn għax ma jibqgħux flimkien hemm il-mezzi kif jagħmlu separazzjoni u ġaraw ma ġarax. Imma it-tfal
jibqgħu dejjem it-tfal tagħhom. It-tfal iridu jibqgħu il-ġenitur responsabbli ta' dawk it-tfal għal dejjem. Ġifieri jista' jkun li koppja bejniethom ma jibqgħux flimkien hemm modi, imma tfal ma tistax tgħid jien dak ma jibqax it-tifel tiegħi, ma tibqax it-tifla tiegħi, irrid nibqa' responsabbli 100% għal dawk it-tfal. Anke jekk narhom ftit jew skont l-aċċess li jkolli, xorta dawk huma f'moħħi il-ħin kollu li huma it-tfal u nagħmel l-aħjar mod li x'in ikunu fil-preżenza tiegħi intihom l-aħjar ħin għalihom u ma ngħidilhom kontra il-ġenitur ieħor, l-om jew il-missier, għax inkun qegħdin inkisruhom it-tfal jiġu split jkollhom ġo fihom nagħmlu ħsara irriparabbli fil-moħħ u xejn. Iva, ħafna drabi dak isir li meta it-tfal jaw dak l-affarijiet, meta huma jsiru l-ġenituri, huma jużaw l-istess mod, għax talmu dak il-mod. U anke meta hemm separazzjoni, li wkoll sfortunatament il-numru ta' separazzjoni qed jiżdiedu fu pajjiżna u anke madwar id-dinja li hija fortuna naħseb fortuna kbira. Dan il-ġenituri għandhom biex jagħmlu xi ħaġa bejnietom sabiex irabbu t-tfal, iva hemm separazzjoni imma t-tfal jibqgħu tagħhom. Għalhekk għandhom il-missier għandu jkoll biex jagħti l-ħin u jagħmel dak li għandu responsabilità Islam jagħmel responsabbli il-missier biex jagħti n-nefqa lit-tfal sakemm isiru adulti, sakemm jaslu sa 18-il sena. Manteniment. Iva. Mela dak suġġett ukoll tqil biex ngħidlek diskutibbli ħafna u forsi lejn tmiem il-programm nieħdu anke il-kumment ta' Dr. Ivan Sammut li huwa deputat dekan fil-Fakultà tal-Liġi l-Università ta' Malta. Intant, sakemm jasal Dr. Sammut, xtaqt inkomplu nitkellmu dwar l-edukazzjoni morali tat-tfal. Iva dan suġġett importanti ħafna għalhekk li għaddis profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li dejjem kunu qalbkom tajba ma' ulidkom u dejjem kien jgħidli irrispettaw li żgħar tagħkom u għalmuhom il-maniri tajba. U kien jgħid l-ebda missier ma jista' jagħti lit-tfal tiegħu rigal aktar prezzjuż minn trobbija tajba. U għalli huwa aħjar għal raġel li jieħu ħasib jagħti trobbija xira lil ulidu milli joffri ata qamħ għal karita. Dak li jkollu tifla u ma jagħmilx ħasara lila u lanqas ikkasbara u lanqas ma jaffavorixxi lil ibnu floka dak se jiġi aċċettat fil-ġenna minn Alla. U kien jgħid li kun konxju tad-dmir tiegħek lejn Alla u ulidek u jittrattawhom kollha indas għax tfal ħafna nies huma jagħtu priorità lil wieħed fuq l-ieħor. Dal-ettativ, int qed tirreferi għal-reliġjon tagħkom, imma dawn huma affarijiet bażiċi huma affarijiet li huma naturali li segwihom li ma tippreferix tifel jew tifla anke hemm reliġjoni oħra li jaqblu ħafna reliġjonijiet jaqblu fuq diversi aspetti. U jiena napprezza mill-ġest min-naħa tagħkom meta intom tippruvaw tresqu dawn ir-reliġjonijiet flimkien u tagħmlu brainstorming bejnietkom biex issaltan l-imħabba flimkien, ġifieri niġbdu l-kol ħabel wieħed. Iwa, għax dan dak li qegħdin insemmi dan huma punti naturali. Għax mill-aħħar aħna nitalmu affarijiet xulxin. Għalhekk jekk insemmi xi punti oħra fuq l-edukazzjoni morali tat-tfal u għalli huwa importanti li t-tfal għandhom ikunu puliti għax ħafna drabi t-tfal ma nagħlmuhomx kif għandhom biex inżommuhom nadif u puliti. ħafna drabi joħorġu barra, per eżempju, minn ix-xar huma l-laħun u lem, il-libsa tagħhom ma jidirx da se tajb. Għanna biex nedukawhom biex meta huma imorru joħorġu barra għandhom biex jilbsu pulit, għandhom jagħmlu xarhom, għandhom jitkellmu b'mod
din jituż dak li jiltaw fil-soċjetà. Allura tqattiv din qed tfakkarni wkoll hija importanti ħafna u ngħidlek ħafna Maltin ta' iżommu tfal tajbin id-dera tagħhom, imma apparti d-dera bħalma tkellimna ftit qabel, importanti li t-tfal mhux fid-dera minn barra ma ġew fihom ikunu jħossu dik l-armonija ta' tfulija tagħhom li ma ġaħduhomx miżbuħija mill-logħża ta' tfulija. Kultant meta jkun hemm dal-linkwid bejn il-ġenituri qed insemmuha qed jiżdiedu dawn l-affarijiet, anke jiċċaħdu minn nanniet. Ma nafx hekk għandek x'opinjoni inti dwar l-għoża tan-nanniet fit-trobbija. Iva, dak li insemmi għax il-barra jaffettwa il-ġewwa tal-bnidem u l-ġewwa jaffettwa il-barra. Għalhekk l-indafa jew il-persuna jsir pulita mill-barra għax dan jaffettwa wkoll il-ġewwa. Għalhekk huwa importanti li il-bniedem isir pulit minn barra u anke il-ġewwa. Id-dinjità tiegħu. Iva. U il-punt li inti għajjimt huwa wkoll importanti li l-ġenituri u l-nannijiet ma wkoll iridu u jħobbu l-neputi tagħhom. Naħseb huwa importanti ħafna hemm nannijiet li huma jgħinu lil-kopi sabiex jirabbu t-tfal bl-aħjar mod. Huma jħobbu ħafna drabi il-mama tiegħi meta nitkellem magħha u dejjem turi iktar l-imħabba lejn ibni jew binti iktar minni. U jien ħafna drabi niċċita magħha li jien ibnek u ma qatt ma turi dik l-imħabba lejha qalet li ma nafx inħobbok ħafna imma l-imħabba lejhom huwa ħafna iva l-għoża hija ħafna iktar. Għati fil-faġġi li ċemplunna ħafna nanniet għal-laqda Happy Parenting Malta for Happier Children għax ikunu inkwetati dwar it-tfal tagħhom li jkollhom xi problemi. Ġifieri tant tuġaħħom qalbhom daw in-nanniet meta jkun hemm problemi u iħossuhom skomdi jew f'diffikultà kif se jagħmlu. Aħna minna ħatana jekk ċemplu l-Happy Parenting Malta for Happier Children nkunu nistgħu nidrilukom anke lin-nanniet. Ħanna nlaqgħu is-support group kun nhar ta' Ħadd issa fi żmien issa li qed joqrob is-sajf bdejna bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl bħalissa online fejn ngħinu lil dawk il-ġenituri li għandhom diffikultajiet, speċjalment fil-każ ta' parental alienation, fil-preżenza ta' avukati u anke nies professjonisti mill-ħarsien soċjali. Mela, il-numru ta' Happy Parenting Malta for Happier Children 77603330 77603330 77603330 u aħna nagħmlu kuntatt magħkom imbagħad biex nkun nistgħu bil-mod il-mod naraw mhux mill-ewwel titlu fis-support group imma l-ewwel nifmu bejnietna x'l-aħjar ikun għalikom ħalli imbagħad eventwalment nimxu minn hemmhekk. Intant, qed narak tieħu nota tad-dettalji tif inti. Għax konna niddiskutu dak is-suġġett ta' trobbija, jien irid biex insemmi xi punti oħra jekk permettili. Pereżempju, aħna wkoll biex it-tfal neddukawhom nagħtuhom li għandhom ikunu punctual. Għax puntualità hija importanti fi ħajjithom ukoll. Huwa wkoll importanti li nedukawhom u nagħtuhom informazzjoni dwar li kif għandhom irrażnu lilhom infushom. Jiġifieri self-control huwa vera importanti. Imbagħad is-saħħa tajba. Għax is-saħħa tat-tfal illum il-ġurnata tinnota wkoll jien ninnota ħafna li hemm tfal żgħar li għandhom peace żejjed. Il-ġenituri għandhom ir-rwol biex it-tfal tagħhom ikunu b'saħħithom. Għax it-tfal jekk għandhom peace fil-età żgħira meta jikbru dan jiżdied u jaffettwa ħafna is-saħħa tagħhom. Allura importanti. Qed nifhmek sew jiġifieri int qed tgħid it-tfal m'għandniex nabbuhom b'ħafna toqol tal-kbar ġieli għax ma nistgħux illaqgħu aħna forsi nqabdu l-itfal jagħmlu affarijiet li huma aktar tal-kbar u x'hekk. Iva. Dak ħażina lihom. Ħażina għalek għax huma
tfal jiena anke li tfal tiegħi ngħidlhom li għandkom biex tigawdu dan il-żmien. Għax meta ta' tikbru fil-ħajja hemm ħafna inkwiet, sfidi, dan iż-żmien meta għandhom inqas responsabilità, igawdu dan iż-żmien għax dan aħna meta konna tfal u kien mod ieħor issa jien personalment nimissja dak iż-żmien li jekk ikolli pereżempju l-ġimgħa jew ġimgħatejn fejn ingawdi u m'hemmx sfidi, m'hemmx xogħol, m'hemmx affarijiet ta' dinja pereżempju. Għazmin partikolari ta' tfulija, ma jfissirx li forsi ma nanmuhom ċertu skills u nanmuhom ċertu affarijiet ma kollox bil-bilanċ. Iva, bilanċ huwa għax bilanċ huwa moderazzjoni, bilanċ huma importanti. Imbagħad ukoll nagħllhom kooperazzjoni li kif għandhom biex jagħmlu kooperazzjoni ma' ħaddieħor. Aħna wkoll biex nagħllhom li nuqqas ta' ħela tal-ħin, tal-flus, tal-ikel u anke jekk għandhom pereżempju kotba m'għandhomx biex jinħelew imma jekk jistgħu jagħtu lil ħaddieħor biex jużaw dak il-affarijiet dan ukoll huwa naħseb punt importanti. Jien ukoll ngħid li t-tfal għandhom biex jingħataw l-ikel varjat. U il-punt tiegħi li ħafna drabi jien niddiskuti li il-ħaxxejjex u l-frott għandhom biex jingħataw iktar mill-laħmiet. Għax il-frott u l-ħaxix għandhom effett u s-saħħa tagħhom ħafna aħjar mill-laħmiet. Għax l-laħmiet huma importanti mela imma il-bilanċ għandu jkun fuq ukoll u xaħmiet għandhom biex inasu għax imbagħad it-tfal jżidu fil-piż li huwa mhuwiex daqshekk tajb għalihom. L-laħam ikun fil-moderazzjoni imma importanti li proteins hemm il-first class proteins bħal-laħam bħal lentils, il-first class huma il-lentils u affarijiet u il-laħam huwa second class protein, ġifieri ovvjament dan huwa mhux programm ta' nutrition imma aħna qegħdin ngħidu li importanti jkun hemm il-varjazzjoni u jkun hemm ftit kollox biex li kell ikun varjat. Iva, mela le. Imbagħad jien ukoll dejjem ngħid li it-tfal nagħtuhom u nirrakkuntawhom stejjer tajbin. Mhux tal-biża, mhux tal-waħx. Imma dawk l-istejjer li jagħmluhom li jibni il-karattru tagħhom aħjar meta jsiru l-kbar ġu qalbhom hemm qlubija li kif għandhom biex jiffaċċjaw l-isfidi. Mhux tal-biża ħafna drabi meta huma jaraw il-films tal-biża jew jaraw l-kotba tal-biża huma jikbru fil-biża ġu qalbhom għalhekk huwa mhux tajb. Hija xi ħaġa sabiħa tif li tgħidilhom l-istejjer li tfal u jekk inti ma tafx xi storja partikolari tista' anke tirrakkonta x'kont tagħmel meta kont żgħira missierek jew ommok x'kontu tagħmlu kif kontu tgħaddu l-ħin. It-tfal jieħdu gost anke jisimgħu dawn l-affarijiet. Mela le, u punt jien irid biex insemmi dak li irid biex nippratika li bil-lejl qabel norqdu jien nagħti xi ħin lit-tfal. U tifla partikolarment huwa issa semmit family time. Jiġifieri nofsija juftit iktar juftit inqas ma torqodx sakemm jien ma nagħtihax dal-ħin. U f'dal-ħin ħafna drabi itħobb biex tisma' it-tfulija tiegħi. Ikonna nagħmlu, ikonna nismaw, xi kienu l-għażliet tagħna, xi kont inħobb. U ħafna drabi tħobb tisma' l-istorja tiegħi. U anke ħafna drabi tajid li papa għajdli x'għamilt illum irid biex nisma' kif użajt il-ħin tiegħek. U dan naħseb jaffettwa ħafna fuq it-tfal. Għalhekk huwa importanti li kull jum nagħtuhom ħin sabiex nirrakkontawhom u xi stejjer u nagħtuhom xi lezzjoni tajba jien kważi kull jum xi ħaġa importanti ngħidlhom li għandna pereżempju dan nifoka fuq dan il-valur. Ma ngħidlhom li għandna biex nagħmlu, jien nuża dan il-valur fil-istorja jew ngħid naqra biċċa minn xi ktieb u imbagħad nispjega sabiex jifmu li għandna biex nimxu fuq dawn il-linji.
U naħseb dan huwa vera importanti u l-ġenituri jekk jibdew dan qabel biex jorqodu jagħtu ftit ħin li t-tfal tagħhom u jirrakkontawhom, jiddiskutu magħhom affarijiet dan għax meta bil-lejl it-tfal jorqodu meta nagħtuhom xi ħaġa xirqa tal-edukazzjoni naħseb dan jibqa' f'moħħhom u anke bil-lejl jekk joħolmu tajjeb u mhux tal-biża, jekk pereżempju qed jaraw film tal-biża jew jaqraw il-ktib tal-biża bil-lejl il-ħolma ma jkunx taħseb tajba. Għalhekk anke importanti fuq l-aspett psikologi. Xtaqt nfakkar is-semija Atif li qegħdin nisimgħu il-programm fil-ħemda tal-lejl. Illum qegħdin nitkellmu dwar it-trobbija xierqa ta' tfal minn perspettiva tal-President tal-Komunità Aħmedija Musulmana ta' Malta. Irrid ngħid li minkejja li Musulman qegħdin nitkellmu mod ġenerali li dan qegħdin ngħidu affarijiet naturali, affarijiet normali li huma adattati għal kull tip ta' reliġjon fil-fatt Atif u l-komunità tiegħu jagħmlu diversi attivitajiet biex flimkien ma' reliġjoni oħra nippruvaw nersqu lejn xulxin għax hemm ħafna affarijiet komuni, affarijiet ta' mħabba li nħobbu lil kulħadd. Fuq dan l-element li nħobbu l kulħadd Atif. Iva, u punt ieħor li jrid biex insemmi li għandna biex infaħru lit-tfal. Meta jagħmlu xi ħaġa tajba, infaħruhom. U dan se jħosshom ħafna tajjeb. U ħafna ġenituri li ma jfaħru l-tfal tagħhom, jfaħru l-tfal ta' ħaddieħor li huwa tajjeb minnek u dan u don. Dan jaffettwa negativament. Għalhekk naħseb infaħru l-tfal tagħna meta jagħmlu tajjeb u jekk jiżbaljaw ma nagħtuhomx. Daqshekk importanza. Jien ngħid li jien għamilna dan biċ-ċar mat-tfal li jekk sar xi żball m'għandkomx biex tikdbu, għandkom biex dejjem tajdu l-verità u imbagħad flimkien niddiskutu xi ġara ħażin u kif stajna nevitaw il-qudiem. Huwa vera importanti li ngħidulhom li qatt ma jikdbu għax il-kidba hija xi ngħidu il-bażi ta' ħafna vizzi ħażina il-qoddim. Għalhekk jien aħna fil-familja tagħna għamilna bil-mod ċar li jekk jiġri xi ħaġa ma jimpurtax għax kulħadd jista' jiżbalja imma il-gideb mhuwiex aċċettabbli. Għandhom biex jgħidu l-verità huwa importanti. Nħobb ngħid tliet affarijiet kont smajthom. Meaning u memory, speċjalment fuq it-tfal. Il-min li naffermawhom l-tfal. Il-meaning, l-iskop tal-ħajja x'inhu. U il-memorja li ħallu fuqhom da tfal meta iħarsu lura daw ħajdu kellhom trobbija sabiħa x'ħaj jiftakru daw. Ġifieri dik hija importanti li nżommu f'moħħna il-moħħ ta' tfal, moħħ delikat jiddependi minna kemm importanti ninhuhom għaliex tfisser ħafna. Iva, vera importanti u aħna niddiskutu jien irid biex insemmi il-punt ieħor li għandna biex nindirizzaw l-tfal tagħna bil-edukazzjoni u bil-ġentilezza. Għaliex it-tfal huma imitaturi kbar jekk se indirizzawhom b'mod pastaż huma se jirrispondu lura bl-istess mod. Allura importanti li ngħidulhom nindirizzawhom bi kliem ġentili. U fil-lingwa tagħna aħna ngħidu sahib, jew sahiba, jiġifieri minn flok Mr. jew Miss, aħna ngħidu sahib. U anke l-tfal żgħar ta' sentejn jew sena jien dejjem dak huwa kultura tagħna u li nużawhom dak ngħidulhom pereżempju sinjur Noman pereżempju. Għax ma ngħid Noman biss, għax nuża dan il-frażi li meta nindirizzawhom b'dan il-kliem mill-bidunet huma jħossuhom li qed jingħataw dinjità, rispett u nur. Jista' jkun Atif aħna jekk nużawhom it-ton tal-vuċi tagħna b'imħabba
It-tfal anka li nsejħulhom bil-mħabba jien naf Stephanie hi speċi dak it-tip ta' ħlewwa għax huma jieħdu kost jisimgħu isimhom l-ewwel meta qed tkellimhom. Imma bliema ton qegħdin jisimgħu isimhom, bliema ton qegħdin inkellmuhom, l-imħabba trid toħroġ mill-vuċi tagħna u anke jekk nikkoreġu b'imħabba u b'afsa ta' qalb, nurhom qegħdin jiddispjaċina li qed ikollna nikkoreġuhom. Imma u anke fil-lingwa Maltijana ħafna kliem li nistgħu nużaw għat-tfal, pereżempju ħanini, qalbi, sabiħa. Meta jindirizzaw l-tfal tagħna dawn il-kliem. Jiżlu wasel ma' tfal. Iva, mela le, għax huma uħosshom li meta jismaw dawn il-kliem li ta' tifel u tifla tajdli ħanini. Fermom jisek. Mela le, dak għax huma jħosshom bħala ħabib u jsiru ħabib mal-ġenituri u li mħabba. Għax darba ħafna snin ilu jien smajt xi ħadd li qalli li ħaddieħor ħanini. Jo qalbi. Dik il-ġurnata tal-lum dawn il-klim baqgħu fu memorja tiegħi. Għalhekk jien anke nidirsa l-tfal meta jgħidu papa jien nispondihom ħanini, x'għandek tajd? Qalbi. Mela inti tħobb tirrakkonta l-itfal tiegħek jew meta kienu iżgħar x'kont tagħmel meta kont. Forsi nirrilaksjaw ftit u tgħidilna xi ħaġa xi storja li tħobb tgħidilhom ta' trobbija tiegħek. Iva, jien ngħidilhom li għandhom japprezzaw dak li għandhom. Jien meta kont żgħar kellna ħafna l-isfidi. Pereżempju l-iskola tiegħi kienet il-bod. U ma kellniex trasport dak il-ħin. U ħafna drabi konna nimxu mid-dar sal-iskola. U anke lura. U f'dak il-ħin il-kultura ma kienx li it-tfal ma kienux jieħdu il-lunches magħhom. Għana konna nieħdu breakfast, imorru l-iskola, ġurnata sħiħa l-iskola sa satejn, u mbagħad nerġgħu lura u konna niklu fit-tlieta. Dan jiġifieri ġurnata sħiħa mingħajr l-ikel. U ngħidilhom li illum il-ġurnata it-tfal nagħtu il-lunches, għandkom il-fliskun tal-ilma, għandkom kollox ippreparat. Għandhom japprezzaw il-ħajja u ngħidulhom li anke l-iskola tiegħi ma kienx dasek l-iskola tajba, ma kellix opportunità biex nirċivu l-edukazzjoni mill-lava. Jien għamilt ħafna sforz sabiex nieħu l-edukazzjoni tiegħi u ngħidulhom li għandkom issa kollox qudiemkom, but you should not take everything for granted, imma għandkom tapprezzaw dawk il-opportunitajiet li għandkom qudiemkom. U dan iva meta nirrikonta pereżempju din l-istorja dan naraf u fil-viċ fil-uċċut għandi tifel u tifla. Tifel għandu 14, il-birak kien il-birthday tiegħu sar 14 u tifla għandha 11 sena. U s-integraw tajjeb għaw Malta nimmaġinaw? Iva, huma jitkellmu Malti tajjeb u għandhom ħafna ħabib fil-iskola huma saru bħal Maltin. Huma għandhom ħafna ħabib jagħmlu affarijiet, attivitajiet magħhom. Iva, huma jintegraw. Tinkelmek ftit fuq nies oħrajn bħalek minn pajjiżi oħra forsi fil-komunità tagħkom forsi mhumiex, kif tħossukom meta tiġu Malta u tibdew tgħixu l-ħajja mal-Maltinek? Naħseb level u qabel kollox naħseb meta xi ħadd jiġi jmur fi pajjiż, level ħaġa li huwa li għandu biex jitgħallem il-pajjiż, in-natura tan-nies, il-kultura, il-lingwa, it-tradizzjonijiet, il-politika anke biex jaf kif in-nies jagħmlu relazzjoni tagħhom mal-politika. U huwa importanti wkoll biex jaqraw il-gazzetta u jismaw l-aħbarijiet bil-lingwa tal-pajjiż. Huwa vera importanti. Jien meta ġejt naħseb fil-level xhur jien bdejt nisma l-aħbarijiet bil-lingwa Maltija. Ma konx
nifhem dak li qed jintqal imma kont nifhem u nagħmel xi opinjonis kont il-visuals, ritratti u bil-mod jekk pereżempju nifhem biċċa u imbagħad imma bqejt nisma' l-aħbarijiet u ukoll mill-bidunet بديت نقرأ il-gazzetta għax huwa importanti jagħtik informazzjoni fuq il-pajjiż, fuq is-soċjetà, kif in-nies jaħsbu x'inhu in-nuqqasijiet u x'inhu what are the positive aspects tal-poplu. Għalhekk naħseb huwa vera importanti li qabel ngħidu xi ħaġa nismaw, naqraw u nifmu il-pajjiż dak għamilt jien. Għal kważi sena u nofs jien tallimt il-Malta, jien tallimt il-Maltin, jien arajtum, studijajtum anke il-mod li kif jindirizzaw il-xulxin, kif għandhom biex xinu l-azliet taħħom, xinu l-affarijiet favoriti taħħom. Kien diffiċli għalik biex titgħallem il-Malti? Nasib li there's a will, there's a way. Kelli rida li għandi biex nitgħallem lingwa Maltija. Mingħajr lingwa integration mhuwiex possibbli jew mhuwiex affetti. Ħafna jsibuha diffiċli mal-Malti. Diffiċli iva, imma jien għamilt li jien ħadd xi lezzjonijiet. Jien ukoll nisma' l-aħbarijiet, kont nisma' ħafna programmi ta' diskussjoni, naqra kotba ta' tfal, kotba ta' l-istejjer, għax xtrajt naħseb miġiet tal-kotba ta' tfal, u kont naqra, nisma', nikteb u nitkellem. Dan huma naħseb 4 punti li kont nipratikaw u bil-mod u kelli rida li għandi biex nitgħallem lingwa Maltija. Naħseb where there's a will, there is a way. Għatif, inkomplu ma' suġġett li għanna għal-program tal-lum, it-trobbija xirqa ta' tfal. Kien hemm xi ħaġa xi trid tiżid jew tikkonkludi dwar dan is-suġġett? Iva, għax illum il-ġurnata hemm ħafna affarijiet li pereżempju it-tfal jaraw fi soċjetà jew xi ħadd sfortunat għandhom ġenituri li għandhom vizzi ta' drogi li qed ikkisser il-familji. Naħseb huwa importanti bil-grazzja ta' Alla fil-iskejjel illum il-ġurnata jagħtu informazzjoni, naħseb imma il-ġenituri għandhom ukoll irvol bi jaddukaw l-tfal tagħhom fuq dawn il-vizzi ta' drogi ta' xorb u għandhom biex jagħtuhom u jiddiskutu magħhom kull aspett tal-ħajja u jgħidulhom x'inhuma tajjeb fis-soċjetà u x'inhu il-ħażin sabiex huma jafu il-linji tagħhom, jafu il-limiti tagħhom li dak huwa grey area, dak huwa black area, dak li għandi biex inkun miftuħ. Għalhekk il-dawn il-informazzjoni it-tfal għandhom bijnataw mill-tfulija tagħhom. Għatif li oġobni ħafna fuq li jett ftitilu kien li l-tfal meta jagħmlu xi ħaġa ħażina ma tkunx qisha waqt id-dinja imma ittihom ċans li jitkellmu għax hekk tagħmilha qisha waqt id-dinja ġibilhom bi kbira darb'oħra mhux se jiġu għandek u ikun ħażin ħafna li ma jiġux għandek, speċjalment meta nafu li da droga u l-alkohol qed issemmi ġieli jkunu preżenti fit-tfal anka fl-adolescenza tagħhom. Iva, għalhekk jien ngħid li fil-edukazzjoni huwa importanti imma skont it-tagħlim li nemmen fih li it-talb huwa importanti ħafna. Nagħtuhom edukazzjoni tajba, valuri tajba, imma nittolbu ukoll il-mexej tal-komunità Aħmadija Musulmana qal li huwa importanti li dejjem nittolbu għat-tfal. U Alla għallimna it-talba sabiħa fil-Qur'an imqaddis li ummu lej tagħna għamel li n-nisa tagħna u ulidna ikunu laxxa ta' għajnejna għaw milna modell xira għal-ġusti.
Naħseb dawn il-talbiet għandna biex nagħmlu kull jum ħafna drabi qabel il-lejl. Għax meta il-bniedem jagħmel xi jagħmel. Meta hemm talb, meta hemm il-barka mill-mulej, naħseb ix-xogħlijiet, it-talim, edukazzjoni, il-pariri tagħna lit-tfal tagħna, l-affett joħroġ ħafna ċar. Jien ngħidlek li dawk il-familji li jitolbu għat-tfal tagħhom ħafna, id-djar tagħhom huma serħan, għandhom ħafna serħan u tranquillità u serenità. Il-mexxi tal-komunità Ahmadija Musulmana enfasizza ħafna fuq it-talb u qal li jekk tridu li id-djar tagħkom isiru ken ta' paċi u tal-imħabba u tal-lozza, allura titolbu ħafna u ħafna għalikom, għal-ulidkom u għal-qaraba tagħkom, għal-komunità, għas-soċjetà u indid għall-umanità kollha. U din naħseb li nitolbu u nirriflettu sabiħ għal-familja hija preżenti anka f'reliġjoni oħra, mhux qegħdin nitkellmu biss fuq il-Musulman. Le dan huwa punt importanti għax għandna biex nifmu Alla huwa wieħed, Alla huwa l-istess għal kull nazzjon, għal kull poplu, għal kull bniedem. U ma jistax ikun li Alla jgħid xi ħaġa lil xi nazzjon b'mod ieħor li ieħor b'mod ieħor, ma jistax ikun għax the fountainhead għal dawk ta' tal-limijiet jew reliġjoni kollha huwa l-istess. Għalhekk il-messaġġ ewlieni ta' kull reliġjon, għax jien studjajt ir-reliġjoni kważi kollha tad-dinja, u il-punti bażiċi huma l-istess fi kull reliġjon. Din interessanti li inti studjajt ukoll reliġjoni oħra, forsi xem komuni f'dawn reliġjoni Atif. Hemm il-valuri umani huma komuni fi kull reliġjon. L-imħabba ta' Alla huwa komuni fi kull reliġjon. L-imħabba tal-umanità huwa komuni. Kif għandna biex nittrattaw ix-xulxin, kif għandna biex nittrattaw il-ġirien tagħna, il-ġenituri tagħna, il-qraba tagħna, kif għandna biex nimxu bil-eżempji fis-soċjetà. Dan huma naħseb kollha, pereżempju il-kideb huwa mhux aċċettabbli fil-ebda reliġjon. Is-serq, kull reliġjon titkellem kontra is-serq. Dan huwa l-valuri importanti. Hemm differenzi huma there are theological differences hemm. Imma bħala il-valuri naħseb kull reliġjoni kollha huma bl-istess paġna ma' xulxin. Għalhekk naħseb importanti li dawn il-dak li tkellimna llum, dan huma valuri naturali. Dan huwa l-punti għal kull tifel u tifla, anke l-ġenituri iħaddnu kwalunkwe reliġjon, għax dan tkellimna llum naħseb huma punti importanti sabiex it-tfal tagħna isiru nies twajba, ġusti u asset. Dan huwa l-kelma dejjem nuża anke l-tfal tiegħi li għandkom biex taħsbu li mhux isiru peas fuq il-pajjiż imma asset għal pajjiżkom sabiex meta tikbru illi għandkom biex il-tfal intom se imexxu il-pajjiż l qudiem. Allura tasbu li il-futur tal-pajjiż huwa jiddependi fuqkom. Għalhekk dejjem tagħmlu sforz u tagħmlu minn kollox sabiex intom jiġifieri it-tfal iż-żgħażagħ isiru nies mill-aqwa sabiex il-pajjiż isir pajjiż mill-aqwa. Għadu kemm għarafni Dr. Ivan li ma jistax ikun magħna f'dal programm imma ċertament nistidinkom flimkien programm sħiħ flimkien ma' Dr. Ivan Sammu, deputat dekan fil-Fakultà tal-Liġi Università ta' Malta. Wasalna lejn tmiem il-programm, konklużjoni ta' 3 minuti. Jien irid li bħala ġenituri għana ir-rwol importanti. Dejjem naraw li il-kelma tagħna u l-mejjel tagħna huma jaffettwaw it-tfal. Jekk namlu ħażin
namlu ħażin mhux għalina, għat-tfal, għal-pajjiż u għad-dinja, għax il-dinja saret villaġġ globali. Illum minħabba il-pandemija, il-familji għandhom sfidi kbar, it-tfal għandhom sfidi kbar. Imma jekk namlu sors fil-imkien, jekk Alla jrid se nuħorġu rebbieħa minn din il-pandemija. Din il-pandemija talmet ħafna lezzjonijiet importanti wkoll lilna. Il-importanza ta' talb, importanza ta' relazzjoni mal-mulej, mal-ħalliq tagħna, li huwa importanti li nibnu komunikazzjoni, relazzjoni mill-aqwa mal-mulej, mal-ħalliq tagħna. Huwa importanti wkoll li insaħħu il-familji tagħna. Insaħħu ir-rabtiet soċjali tagħna. Hemm nies li ibatu bil-ospetti differenti. Ejju inkunu spalla effettiva lil xulxin. Għax id-dinja ħadma jaf li xi jiġri ma xi ħadd għada. Allura ejju namlu il-lum tagħna mill-isba sabiex għada isir isba ukoll. Il-ħadis profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li dawk li iridu li Alla se ikun ta' għajnuna għalihom fil-futur meta ikollhom xi problemi, allura meta għandhom kollox ma jinsewx lil Alla u lil proxmu. Per eżempju, jekk għandi kollox illum, I should not take it for granted, imma jien naħseb fuq dawk in-nies, dawk il-ħutna li huma ibatu, li għandhom xi jaddu minn xi tip ta' diffikultà. Ejju najnuhom sabiex huma wkoll jiqfu fuq sqajhom. Kemm hu sabiħux meta inti tkun tista' toffri lil ħaddieħor u tferra l-ħaddieħor fl-istess ħin tkun qed tifraħ int l-ispirtu tiegħek ukoll qed jifraħ. Mela le għax il-pjaċir li il-bniedem iħoss meta jgħin lil ħaddieħor naħseb xejn iżva minn dak. Il-sodisfazzjon ta' qalb u Alla jgħid fil-Qur'an imqaddes li ma tistax tinkiseb sodisfazzjon tal-qalb mingħajr it-tifkira ta' Alla u mingħajr biex tajn lil ħaddieħor. Mela Atif, għan min kien qed jisma'na u jixtieq jagħmel kuntatt tiegħek mal-komunità tiegħek, dettalji tal-kuntatt. Iva, għana il-website tagħna ahmadiyya.mt jew ahmadiyyamalta.org. Ahmadiyya ngħidu AHMADIYA Malta kelma waħda sija .org. ahmadiyyamalta.org. Hemm ħafna informazzjoni dwar il-komunità tagħna, hemm xi ħadd u jien iridu wkoll biex insemmi li jekk xi ħadd għandu xi mistoqsija, xi concern, jew irid biex jaf xi informazzjoni, għandu biex jibatilna email amgmolta@gmail.com u anke jagħmlu kuntatt mal-telefon fil-mobile li huwa 79655 u naħna nirrispondu kull telefonata, kull email u natum informazzjoni li għandhom bżonn. Grazzi ħafna Atif, mela dak kien Imam Laqid Ahmed Atif, President tal-Komunità Ahmedija Musulmana f'Malta. Prosit Atif, kien interessanti ħafna anke mill-aspett ta' diversi reliġjonijiet li tkellimna dwarhom, li hemm l-affarijiet komuni bejn ir-reliġjonijiet. Ma baqal xejn li fissa nirringrazzja s-semija li kienu magħna, nawguralkom lejl ħini u ta' mistrieħ il-lejl it-tajjeb lil kulħadd, jien Mary Gawċi insellmilkom.